li jgħidulek is-sensara u l-bdiewa li jiġu kuljum għandna bħalissa dan huwa żmienu li qed jaraw li mietu jisu 35%. Tieħa taffettwana żgur għax aħna kumpanija fejn nipproduċu l-iktar imbit mill-settur kollu li hawn tal-enep ta' Malta, ġifieri mhux biss Gregentina Ġillows, aħna nipproduċu jisu 60% tal-imbit Malti. U għandna focus fuq Marsovin llum li ilha 7 snin issa li nipproduċu l-imbejjed kollha minn enep Malti u ma nġibux enep minn barra. Da ilu għaddej dan il-proġett. Però tiġik fi pożizzjoni diffiċli ħafna għax dan wara kollox huwa business li jekk inti m'għandekx il-primary resource li huwa l-enep. Aħna marbutin magħha u naraw li hija tret kbira li jekk aħna l-ikbar li l-fokus tagħna huwa fuq l-enep mkabbar ġo Malta. X'wieħed jista' jagħmel jekk ma tistax tixtrih dan l-enep jekk m'hemmx. Allura x'irid isir pjan, ħadd ma seta' jifforecast li mhux se jkun hawn xita disa ġimgħu tort ta' ħadd nista' ngħid, però issa qegħdin fiha sitwazzjoni u x'nistgħu nagħmlu biex insolvuha. U nistgħu nagħmlu huwa nsibu bdiewa li lest li jerġgħu jippjantaw, u naħseb li jkun hemm ftit li jridu jippjantaw ammont, u hemm il-EU funds li qed jgħiduli li jistgħu jintużaw, però daw jridu jkunu available għall-bdiewa biex nibdew nużawhom. Ma nistax nistennew sa Marzu sa nibdew biex nibdew napplikaw. Bdiet titkellmu issa, tagħmel arranġament, tibda l-application process u jibda jippjanta f'Frar u Jannar u Marzu sena d-dieħla. X'edin timing huwa importanti. Sena l-oħra aħna kellna aktar xita sena l-oħra, ġifieri kellna seta normali ngħiduha u kien biżejjed xita biex iżommu id-dwieli b'saħħithom. Issa dis-sena tagħna pereżempju maġġor parti tal-enep internazzjonali ngħidulha mill-varjetajiet li jintużaw madwar id-dinja, dak ma ġewx affettwati. Ġew affettwati li jipproduċu ftit inqas, però ma mietux, m'hemmx problemi kbar. Però is-sena d-dieħla jekk jerġa' jkollok sena bħal di, is-sena d-dieħla anke dawk ikollhom problema. Bdew jisofru anke dawk. Issa mbagħad then we have a bigger problem, and what can be done there at this point is nobody has the answer. U ma naħsibx li huwa il-każ li wieħed joqgħod jaħseb ħażin għax fimni, ftit tista' tagħmel li ftit iktar. Però li żgur li tista' tagħmel li tippjana biex terġa' tippjanta għax iktar ma jkunu żgħar id-dwieli iktar ikollhom iktar ma jkunu b'saħħithom, jekk ikunu ftit xjuħ li bħalma qegħdin daw ilhom hawnhekk 20 sena iktar ibatu. Fil-każ ta' Gregentina Ġillows ħafna minnhom għandhom fuq 30 sena, 40 sena, x'il-kondizzjonijiet bħal dawn hija xi ħaġa normali li tippjanta u wara 15-20 sena titerġa' tbiddilhom. Hemm każijiet fejn jibqgħu għaddejjin u għandna hawnhekk, però l-maġġor parti titbiddilhom.